għalem ta' spettatori kolla li qed jarawna bħalissa u nilqgħukom għall-ewwel programm ta' EGOV4U. Programm informattiv u edukattiv li jagħti ħarsa wiesa lejn dawk is-servizzi kollha mhux biss servizzi elettroniċi tal-gvern tad-dipartimenti li huwa fih dan il-gvern imma wkoll fuq servizzi elettroniċi li wieħed jista' jakkwista minn websites differenti u siti tal-internet differenti. Għal daqstant dan il-programm ħajati firxa wiesa ta' dawn is-servizzi kollha. Ħadd titgħallmu magħna kif tistgħu tixtru mill-internet, kif tistgħu tiggwadanjaw servizzi illi forsi għal ħafna minnkom ikun ifisser illi titmur ġo dipartiment jew titmur il-kunsill lokali. U dawn huma servizzi li qegħdin hemmhekk b'xejn available għalikom 24 siegħa kuljum, 7 fil-ġimgħa mill-kumdità ta' djarkom u għalhekk dak l-iskop tal-EGOV4U. Huwa programm illi permezz tiegħu ħanedukaw il-poplu kollu inti li inti ċittadin biex tkun aktar ċittadin elettroniku. U għal dan l-għan, EGOV4U huwa proġett illi mhux biss huwa proġett illi għandu fl-intenzjoni illi iwassal it-tagħlim permezz tat-televiżjoni, imma dan it-tagħlim jasal ukoll fil-komunitajiet differenti fejn inti ċittadin tkun tista' tapplika għal korsijiet b'xejn hekk imsejħa EGOV4U Community Training. Tistgħu titlu tfittxu aktar informazzjoni fuq dan il-proġett fis-sit ewlieni www.egov.org.mt. Itlu fih hemmhekk irreġistraw billi tagħtu il-karta tal-identità tagħkom u tistgħu titħlu fil-portal tal-EGOV4U. Tistgħu titlu wkoll fir-recordings ta' dawn il-programmi u tkun tistgħu taraw il-programm ukoll on demand u fl-istess ħin ukoll taraw kif tistgħu tapplikaw u kif tistgħu titlu b'mod aktar faċli għandkom is-servizzi kollha hemmhekk tal-e-services u dawk is-servizzi li għandhom x'jaqsmu mad-dipartimenti tal-gvern. U biex nibdew nagħtu ħarsa lejn dan il-programm, ħanitkellmu l-ewwel net fuq il-portal fuq egov4u.org.mt. Inħeġġeġ lilkom illi wara dan il-programm titlu f'dan is-sit u tfittxu aktar u aktar informazzjoni. Nilqa' lil Carla Mary Borġ miegħek nsellimlek Carla. Ovvjament l-ewwel programm illi l-iskop ewlieni tiegħu huwa li nedukaw liċ-ċittadini kollha. U Carla qiegħda magħna hawnhekk hija parti mit-tim tal-EGOV4U hija magħna hawnhekk biex tkun responsabbli minn sezzjoni partikolari ta' dan il-programm li hija s-servizzi governattivi. U flimkien magħha ħanitlu servizz biex intom it-telespettaturi tkunu tafu kif għandkom tmorru għal dawn is-servizzi b'mod elettroniku mill-kumdità ta' djarkom. Pereżempju, ċertifikati ta' twelid, passaporti kif tapplika għall-eżamijiet online. Hawn ħafna ġenituri li bħalissa li qed jarawna illi forsi biex japplikaw għall-eżamijiet għadhom bis-sistema l-antika li jmorru d-dipartiment jew biex tmur tapplika ġib ċertifikat ta' twelid għadek bis-sistema l-antika li tmur l-insinu. Daw żminijiet illum il-ġurnata nbidlu ġejna iżjed f'dinja aktar diġitali, aktar elettronika, għandna l-computers, għandna l-internet. L-internet u l-computer mhux qiegħed biss għat-tfal hemmhekk u għaż-żgħażagħ, imma wkoll għall-ġenituri, għan-nisa tad-dar u l-anzjani. U għalhekk dan il-programm l-iskop tiegħu huwa li nħeġġu aktar nies, li nagħlmu aktar nies u aktar ċittadini li jużaw aktar dawn is-servizzi. Carla, nsellimlek. Nsellimlek u nsellim it-telespettaturi. Tajjeb. Il-website, naf illi il-website hija mimlija b'informazzjoni, nħeġġu lin-nies li jidħlu fiha. U nħalli f'idejk biex tagħtina naqra idea ġenerali tal-website x'fija u ma fihiex. U fakru t-telespettaturi kif qed jaraw fuq it-televiżjoni tagħhom il-website hija www.egov4u.org.mt. Mela tħanna fil-website u għandna is-sezzjoni tal-EGOV Services. X'fija l-EGOV Services? Il-vekkurej fija diversi sezzjonijiet kif qed nistgħu naraw hemmhekk. U ovvjament dawn is-sezzjonijiet huma abbinati kif nistgħu naraw bħala civil rights, civil status, komunità, customs, qed naraw ukoll dak l-avatar hemmhekk illi pjuttost qiegħed hemmhekk biex jgħin il-ċittadin. Biex ikun jista' naħa tagħhom jimxu bħala u qiegħed bħala gwida fil-website.
Ja, website, naturalment faċla, ħafna li ċittadin. Interessanti. Anke li ma jkunx jafdaq sekk fuq l-informatika u l-computer u faċli. Iva, faċli. Allora, jekk nejdlek, għax hemmhekk hemm ħafna diversi, ovvjament, servizzi. Hemm servizzi tal-gvern, hemm servizzi tal-iservizzi, għandi nifhem li huma servizzi li huma elettroniċi, ma mhijiex tal-gvern, u hemm ukoll servizzi abbinati bħala hemm servizzi ma abbinati mal-mobile. Bat ovvjament hemm it-tagħlim li tkellimna dwaru tal-im xejn li hekk alla jrid mix-xahar iddieħel ħanibdew nofruh fil-komunitajiet differenti. Importanti nfakkar telespettaturi li f'dawn il-jiem li qed taraw il-programm ħadd irċievu karta jekk mhux diġà rċivejtuha wkoll, ħadd tibda rċievu karta fejn nippromovu daw il-korsijiet b'xejn li ħajsiru fil-komunitajiet hekk kim sejħa EGOV4U applikaw għalihom. Hemmhekk tistgħu issibu aktar informazzjoni minn fejn tistgħu tapplikaw. EGOV TV fuq il-programm hu msamma naqra gallery ta' ritratti abbinati mal-proġett tagħna. Jekk aħna nitlu fis-sezzjoni differenti, x'ħan sibu Karla għandna xi presentation li wieħed jista' jidħol fija u jara minn naħa tiegħek x'fija. Mela. EGOV4U. Mela prattikament hawnhekk għandna drittijiet ċivili fejn inti minn naħa tiegħek ħassib kif tista' minn naħa tiegħek avviżi fuq il-mewt, servizzi elettroniċi tal-passaport u tfittxija fuq it-testament. Dawk huma abbinati kollha ma' drittijiet ċivili. Mbagħad għandna sezzjoni oħra li jsibu t-telespettaturi x'inhija? L-istatus ċivili. Fejn inti minn naħa tiegħek tista' ssib ir-reġistru pubbliku u s-servizz elettroniku taċ-ċertifikati fejn konta tissemmi fil-bidu tal-programm. Hawnhekk insibu il-komunità, sistema online għall-assistenza tal-klijent u my alerts l-avviżi tiegħi. L-edukazzjoni fejn in-nies li jislu fil-website jkunu jistgħu jsibu informazzjoni fuq l-eżamijiet, fuq MCAST, librerije pubbliċi, boros ta' studju u stipendji. Nsibu wkoll sezzjoni fuq ix-xogħol fejn iddaħħalna ukoll fuq il-kumpanija ETC, sit elettroniku ta' ingan. Ta' ingaġġ ta' xogħol? Ingaġġ ta' xogħol u sistema tal-MFSA, reġistru tal-kumpaniji. Ovvjament, da' nitkellmu fuq l-Employment and Training Corporation nafu s-servizzi li toffri u s-servizzi elettroniċi li huma abbinati kemm mal-employer. Kif ukoll mal-impjegat biex ngħidlek. So importanti li kemm hekk inti impjegat, kif hekk inti tħaddem in-nies għandek din il-website li faċilment. U għatep li ngħidu li għalkemm Karla llum qed naraw naqra biex ngħidlek informazzjoni ta' marajr ta' x'tista' ssib, dawn is-servizzi kollha. Dawn f'kull programm ħanitlu fid-dettal fuq. Aħ jkollna mistednin apposta li jitkellmu dwarhom x'għandkom tagħmlu dal-affarijiet. Ġifieri għandna ħafna preparata, materjal preparat għalikom it-telespettaturi. Aktar xi Republiku? Għandna wkoll is-sit elettroniku nazzjonali tal-istatistika u għandna fuq l-ambjent applikazzjonijiet, server tal-MAPEP, My Planning li tiġi l-ippjanar tiegħi. U r-rapporta sviluppi lokali fejn minnaħa illegali, skużani, fejn minnaħa tagħhom ikunu jistgħu jaraw rapporti jirrapportaw jekk ikun hemm xi żvilupp illegali. Ok, dak kollox abbinat biex ngħidlek mal-ambjent. Mal-ambjent. Mela, saħħa? Naddu għas-saħħa, ħajsibu wkoll il-Karda Ewropea tas-Assigurazzjoni tas-Saħħa, il-Ment fuq is-saħħa pubblika. Servizzi tal-proġenija. Proġenija. Tarqudim ovvjament nitlu fid-dettal u nispjegaw daw is-servizzi x'inhu. Librerija elettronika. Elettronika tal-pazjenti. Interessanti din. Hemm ċertu affarijiet li anke jiena biex ngħidlek u naħseb anki inti fl-istess ħin ħanibdew nitalmu wkoll ma' telespettaturi tagħna u ma' mistednin tagħna. Id-dar, akwista proprjetà immobili, avviż tabdil fl-indirizz, tuħ ta' provvista tal-ettiku u kera. Infurzar tal-liġi, każijiet ċivili, servizzi ta' protezzjoni tad-dejta, użu tal-awli u infurzar lokali tal-LES. Dan huma l-LES hija dik is-sistema minn fejn inti b'mod elettroniku tista' tħallas ċitazzjonijiet tal-kunsilli u tal-wardens minn jaf kemm il-forsi kemm il-darba toqgħodu tinqalgħu tmur il-kunsill biex tħallsu ċitazzjoni tal-warden m'għandkomx għalfejn. Jekk forsi mhux ħadd ikkontestaw tmorru tribunal, għax forsi dak li jkun jagħżel li jmur tribunal qabel ma jħallasha.
Mela, benefiċċji soċjali, wasanna kważi lej l-aħħar. Qotja ta' żwieġ, rendikont tal-ħlas tal-benefiċċji, stat ta' talbiet tal-benefiċċji u rendikont tal-impjiegi. U hekk tista' tgħid wasanna fl-aħħar, Karla. Għat hemm xi sezzjonijiet oħrajn illi flimkien hekk għalha jrid bħallum ġimgħa fil-programm EGOV4U. Infakkarkom, l-appuntament tagħkom mhux biss kull ġimgħa darba f'ġimgħa fuq l-istazzjon tagħkom, imma wkoll kull jum 7 fil-ġimgħa 24 siegħa kull jum x'inhu www.egov4u.org.mt. Itlu fih dan il-portal u ssibu dil-informazzjoni kif tista' taraw fuq l-iskrin li għandna bħalissa dak is-sezzjonijiet kollha miġburin hemm għalikom b'informazzjoni li żgur ħassibuha faċli faċli. Nfakkarkom ukoll fuq it-tagħlim. It-tagħlim b'xejn illi ħanibdew nofru minn Novembru u Diċembru mbagħad f'Jannar nibqgħu sejrin. Matul is-sena li ġejja kalla jrid, dan it-tagħlim ħajkun b'xejn għalikom it-telespettaturi, għalikom iċ-ċittadini biex bekk ikolna soċjetà aktar u aktar elettronika u moderna. Kulħadd ikun jaf kif juża dawn is-servizzi elettroniċi mingħajr diffikultà. Nammorru għall-break żgħir, ibqgħu magħna biex inkomplu fuq items aktar interessanti wara dan il-break li għandna. Lura fil-programm EGOV4U, programm informattiv edukattiv bl-intenzjoni li nedukaw iċ-ċittadini biex ikunu aktar effiċjenti fl-użu tal-internet, fl-użu ta' siti elettroniċi biex tagħmlu ħajjitkom aktar komdi. Fil-ħajja tal-lum, dinja moderna, dinja diġitali, elettronika, u importanti li kull ċittadin ikun kapaċi jimraħ fuq l-internet u jfittex servizzi biex jagħmel ħajja tiegħu aktar komda. F'dan il-programm hija soluzzjoni għalik, soluzzjoni li jekk tidħol fil-website www.egov4u.org.mt tkun tista' tfittex dawn is-servizzi kollha miġburin f'sit portal wieħed u minn hemmhekk tkun tista' tiggwadanja mhux biss servizzi elettroniċi tal-Gvern tad-Dipartiment tal-Gvern imma anke servizzi relatati ma' kumpanniji korporazzjonijiet kif ukoll servizzi tal-mobile. Għalhekk kun humana f'dawn is-sensiela ta' programmi biex tedukaw aktar lilkom infuskom f'dawn is-servizzi. Fil-fatt miegħi għandi nsellem lill-Sur Jimmy Magro, segretarju eżekuttiv tal-assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, illi huma wieħed mill-partners ewlenin ta' dan il-proġett, huwa proġett biex ngħidlek internazzjonali illi qiegħed imniri hawn Malta l-iskop illi ċ-ċittadini Maltin u għawċin jiggwadanjaw ukoll f'dan it-tagħlim, f'din l-informazzjoni kollha illi nippromovu aktar l-użu tal-internet u servizzi governattivi tal-Gvern. Ġimgħu nilgħak fil-programm. Ringrazzjak. U ovvjament tajjeb il-linsaqsik nibdew b'mistoqsija illi bla ma trid tpoġġiha. X'kienet l-idea tal-assoċjazzjoni li jidħol f'dan l-introjtu ta' proġett daqshekk biex ngħidlek globalizzat flimkien ma' partners ukoll internazzjonali. Aħna bħala assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali nirrappreżentaw il-Kunsilli u r-Reġjuni ta' Malta u Għawdex. U mill-2007 bdejna nieħdu sehem fi proġetti li huma finanzjati parzjalment mill-Unjoni Ewropea u dan huwa sa jisu madwar l-10 proġett li għandna. Huwa proġett wieħed mill-ikbar ukoll li għandna u ħassejna l-ħtieġa li għandna nirrikorru għalih dan il-proġett illi għaliex nemmnu bħalma għamil istituzzjoni tajjeb ħafna inti f'dinja li hija diġitali, f'dinja li hija moderna. U ma nistgħux aħna allura nikkompetu ma' pajjiżi oħrajn. Jekk in-nies tagħna ma jkunux jistgħu ma jkunux aġġornati dak kollu qed jiġri fid-dinja ta' madwarna. Il-lead partner ta' dan il-proġett, jiġifieri minn bdieħ il-proġett, huwa il-Kunsill ta' Milton Keynes minn ġewwa l-Ingilterra u dawn rridu li jkun hemm ukoll xi ħadd mill-periferija tal-Unjoni Ewropea u Malta bħalma jaf kulħadd ninsabu fuq il-fruntiera iktar waħda tal-isfel. Allura fil-fatt hemm il-Reykjavik li huwa minn Iceland, allura l-iktar parti l fuq minnaħa tal-Europa, u mbagħad hemm ukoll il-Kroazja permezz tal-Rijeka
Dublin minn l-ħatar Irlanda u hemm ukoll imbagħad xi kumpaniji oħrajn li jaħdmu mal-Milton Keynes Council. Magħna wkoll mill-Malta hemm il-Fondazzjoni Temi Żammit li taħdem minn ġol Università ta' Malta u flimkien allura bejn l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-Fondazzjoni Temi Żammit Community għaliex kellhom bżonn li jwaqgħu soċjetà oħra aħna il-partners Maltin. Jekk wieħed iħares imbagħad lejn x'huma l-proġetti li għaliex qed isir dan, l-ewwel xogħol tajjeb li ngħidu li beda f'Settembru 2010. Ġifier qabel dak il-perjodu se kien hemm ħafna xogħol sakemm ġie approvat il-proġett. U dan huwa proġett li qed isir taħt l-innovation u l-competitiveness tal-Unjoni Ewropea fejn hemm il-fondi jaslu sa 50% u mbagħad il-50% ikollhom jagħmlu tajjeb għalihom il-partners l-oħrajn. Aħna bħala Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali nibbenefikaw imbagħad mill-co-financing fund li amministra s-Segretarjat Parlamentari tal-Kunsilli Lokali. Ġifieri ħadna xi għajnuna fil-fatt anke liċ-ċittadini qed innuruhom ukoll li aħna ħadna din l-għajnuna u se ntendi aħna mingħajr dik l-għajnuna kont nistgħu nagħmlu dan il-proġett. Bħalma konna din ngħidu fil-bidu l-idea hija li dak it-terz ta' ċittadini li għadhom mabdew jużaw li gava li hemm ċertu kondizzjoni li huma m'għandhomx aċċess għalihom, dan il-proġett qiegħed hemmhekk biex joħloq inċentivi, joħloq sistemi ġodda, joħloq mekkaniżmi ġodda biex iħajjar lil dawk in-nies illi Fil-fattu għatajjef namlu parentesi sajra minn statistika tal-National Audit Office, tal-National Statistics Office, ħareġ li 42% tal-popolazzjoni dawk li ngħidulhom jien adulti, xi darba jew oħra missew xi wieħed jew uħud mis-servizzi governattivi, ġifieri fadlilna mhux ħażin biex nilħu t-tier tagħna. Issa l-Unjoni Ewropea tagħmel enfasi ħafna wkoll. Dak il-gruppi huma xifti żvantaġġjati. Ġifieri hemm kampanja illi trid li kemm jista' jkun fl-Unjoni Ewropea kulħadd ikun aċċess għall-computer u għall-internet. Computer waħdu ma tagħmel xi, allura dak li ngħidulha aħna il-broadband. Allura dan il-proġett qed jgħin ukoll qed huma mmirat fuq dawn in-nies. X'aħna ma nistgħux ikolna klassi ta' nies li qed tagħmel użu mill-computer u mill-internet u l-oħrajn jibqgħu lura. Aħna rridu. U dan huwa x'entendi xi ħaġa li jaqbel fuq kulħadd. Li kulħadd jimxi l-quddiem flimkien, tifhem? U permezz ta' proġetti li se nkunu nitkellmu ma' dawn il-ftit minuti li għandna, se nuru kif aħna se qegħdin nagħmlu dan inilħu dawn il-miri. Fil-fatt dawn huma il-partners illi hemm fil-proġett, hemm firxa tajba tanka ta' pajjiż għax għandek l-Ingilterra, l-Irlanda, Kroazja, Iceland u Malta se ntendi din l-ewwel tnejn. U dan allura anke l-Unjoni Ewropea interessanti għax ikollok kundizzjonijiet huma differenti mill-pajjiżi għandek anke l-Kroazja fil-fatt qasja membru fl-Unjoni Ewropea hija pajjiż applikant. Imma xorta lista tipparteċipa f'dan it-tip ta' programmi. Allura l-Kroazja kienet eliġibbli li tipparteċipa. Il-budget ta' dan il-proġett kollu huwa 4.8 million. Mbagħad għandna allura nofsu jkun ġej mill-Unjoni, issa l-budget tal-Assoċjazzjoni huwa 347,000 li minnu aħna qed inħorġu nofsu aħna. U dan ovvjament qed jintefa' f'servizz ta' tagħlim, ta' informazzjoni fuq. Eżattament, fil-fatt li se nagħmlu huwa se nkunu ngħidu fejn qegħdin nonfu daw il-flus. Aħna qegħdin nkunu fil-flus trasparenti b'dak li qed nagħmlu. Mela. Dan huwa issa għaliex qed isir il-programm, aħna rridu li l-ewwel xogħol is-servizzi tal-gvern ikunu bbażati fuq ċittadin. Jiġifieri mhux jaqbel għad-dipartiment jew għax jaqbel għall-gvern, imma għax jaqbel għaċ-ċittadin. Jekk hemm jista' jkun aħna rridu ikunu dak li jgħidulhom citizen centric il-servizzi. Oriented. Mbagħad ikollok ukoll dak li huwa l-one-stop shop, jiġifieri fejn inti tmur allura ġadan il-kaxxa jekk jistgħu nseħulu kaxxa ħanut ħa. Għax xob letteralment tiġi ħanut u tinqeda, u mbagħad għandek ukoll dik li aħna nibnu l-capacity, ġifieri li inħajru lin-nies li jkunu jistgħu jużaw dawn is-servizzi. Mela aħna li qegħdin ngħidu huwa nżilu s-servizzi, innaqsu l-esklużjoni soċjali u nnaqsu wkoll dik li għad digital literacy.
Issa s-sena għamlu b'dawn il-flus li għonet n-semmu. Mela l-għu għadha li għanna ija flimkien ma l-MCA ġifiri il-Multi Communication Authority għanna skema fejn qasmu l-computer b'xejn. Ġifiri l-għaddiet jistgħu jiġu għanna u intom il-computer b'xejn. Jekk għandek kumitat tal-banda, kumitat tal-futbol, gażin ikun xi jkun, jista' jiġi għandna u aħna narmawlu unit fejn ikun jistgħu n-nies jużaw il-computer. Għanna il-website li jinti kontet tipromuf matul dan il-program li tiġa ija għed taħdem sej konna u kol dawni ċentri mbad fejn n-nis ikun jistgħu jmorru mux biss jużaw il-servizzi tal-gvern imma anka u kol ikollhom perspektiv jużaw l-Skype biex ikellmu lil trabatom l-Awstralja, l-Kanada, l-Ingilterra. Tifhem, għandna l-programm li se tkun qed tmexxi inti għal 30 program imma l-ikbar ukoll waħda mill-ikbar attività li għandna huwa li se nagħmlu it-training għaċ-ċittadini, ġifieri kulħadd jista' japplika għalihom da kej konna ħafna ċentri madwar Malta u Għawdex fejn nagħtu training kif jużaw is-servizzi tal-gvern. Imbagħad hemm affarijiet l-oħrajn li forsi ma jgħodux lin-nies direttament għalkemm l-aħħar waħda di tal-one stop shop tolqot ħafna l-kunsilli fejn il-kunsilli se jkollhom. Għodda ġdida se jkollhom xi ħaġa moderna, f'min fejn in-nies jistgħu jmorru u jużaw is-servizz tal-gvern. Twiqek biex ngħidlek il-programm televiżiv ukoll it-taħriġ li ħajkun f'diversi ċentri huwa pjuttost dak li huwa mirat li żjed u li jorqod li żjed liċ-ċittadin. U tajb li nippromovu. Fil-fatt li minn dawn il-flus li konna nagħmlu referenza għalihom, igawdu n-nies. U bħalissa tajjeb li najdu kol li għedin jitqasmu fuljetti fi djar differenti bit-tema ta' EGOV4U nistgħu ntellgħu hawnhekk u wieħed jista' jara dan il-fuljett li kulħadd ħajjirċivih ġewwa daru. Fil-fatt meta tirċivu dan il-fuljett għandkom informazzjoni ta' kif wieħed jista' japplika fejn għandu japplika u sakemm għandu japplika. L-aktar informazzjoni għandkom ukoll in-numri tat-telefon. U biex żgur in-nies inġalhom jagħmlu l-affett l-online, l-aħjar mhux ta' tirreġistra fuq dan huwa permess li tmur fuq il-website tagħna. Iva qed inħeġġu lin-nies aħna biex minn issa jibdew huma jmorru online ħalli jirreġistraw illum infushom għal dawn il-kursi. Minn fejn tirreġistra online? www.egov4u.org.mt Itlu fil-website barra li tsibu informazzjoni fuq EGOV Services sibu kol informazzjoni ta' kif wieħed jista' jsib aktar links presentations li għamilna fil-programm fuq EGOV4U TV Gallery kif ukoll EGOV4U Community Training. Itlu fil-website żommuha handy magħkom għax ħatkun website illi ħatkun faċli għalikom biex takkwistaw dawn is-servizzi kollha. Wasalna fl-aħħar tal-ewwel programm tagħna, l-ewwel programm fl-iskeda ta' l-istazzjon tagħkom, ovvjament nagħmlu appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa nfakkarkom. www.egov4u.org.mt tkun magħkom 7 fil-ġimgħa 24 siegħa kuljum, nitaqgħu magħkom bħallum ġimgħa. Grazzi ħafna. Dan il-proġett huwa kofinanzjat mill-programm ta' appoġġ tal-ICT bħala parti mill-programm dwar il-kompetittività u l-innovazzjoni tal-Unjoni Ewropea.